inselmulkom u nilqakom fit-triq Liljun fil-Furjana. Ekku, posta hija biex titkellem dwar Liljuni għax il-Furjana għandhom Liljun tista' tgħid kull imkien. U jekk ħassemmi Liljun bil-fors trid tmur, Fejn mar? dejn il-funtana tal-Liljun fil-Furjana fit-triq Sant'Anna. Għandna dak id-daqxej tal-Liljun qed iżomm l-arma ta' Davilena f'idejh li kita il-permess lin-nies biex jiġu jgħixu fil-Furjana. Din ibniet fl-1728 u dak iż-żmien kien importanti li ħadd ma jersaq lejh ħlief biex jieħu l-ilma. Ara m'hemmx vandaliżmu. Aħna nafu li għandkom id-dibattitu li jekk Liljun u xtakom jew tal-Furjana sewwa. Intom fejn għandkom Liljuni iktar il-belt? Kemm intom Liljun tagħkom jekk dak huwa tal-Furjana fejn hija? Vittoria Għandu raġun. tagħna ħi fuq il-bandiera. Fuq il-bandiera. Jiġifieri, apparti li Liljun fuq il-bandiera tal-belt, u da daqsxejn tal-Liljun ħelu law fuq dil-funtana warajja. Il-belt bħala Liljuni dawk huma. Ara dex daqxej tal-Juni għanda. Issa kontu tafu xifissru il-Juni qudiem dar jew bini. Skont iċ-Ċiniżi dawk iż-żewġ il-Juni iħarsu lid-dar mill-inċidenti u s-ser. Skont il-Buddisti ifissru paċi u prosperità. Skont it-Taljani poter u prestiġu. U fi Quebec, il-Kanada, jekk jitfgħu żewġ Liljuni fuq quddiem tad-dar, ġifieri id-dejn fuq id-dar stess ikun tħallas kollu. Intu diħel l-imdina wkoll isib il daw iż-żewġ il-Juni illi għal ħafna u ħafna snin l-imdina kienet l-iktar belt importanti għaliex qiegħda f'post strateġiku fuq Olja. Sakemm mbagħad iktar tard inbniet il-Belt Valletta. U x'ġibtni nagħmel il-buskett. Għax wara li rajna Liljun tal-belt taħal-qormi hekk. Liljun tal-buskett għadek ma rajtux. Le, qatt ma smajt bih. Għana jgħet le. Liljun tal-buskett jgħalaw. Mela raġel. Mela. Ġan, kifit? Kifit? Mux ħażin. Inti Liljun tal-buskett. Melliħi ġabba distin melliħi tal-busket tal-Liljun isibuni. Ġab mela zon waħda mill-liħi u mill-buskett. Melliħi jien, Obja. propja melliħi pur. U kemm ilek toqgħotaw? Inni 55 sena. Ara naqra xiljunan, reza naqra pati jistax ma jistax mon il-riju. Ara naqra xbicċa tal-ġiri għallu l-ek xiljunan. La, mux 42, mux 42. Ġan, inti timxi fuq quddiem tal-banet. Ejwa, nistaw ritrattek kitrejt. X'tagħmel? Kont tiġri bil-Liljun? L-Liljun fidejjek dejjem minn nerfa xi 28 sena. Imma ismani, kważi eżempju jima ħazzabbar. U kol għanna Liljun. L-Liljun ta' grazzja. Uħazzebbuk. l-oħrajn. Uħazzebbuk uħatti kollu Liljun. Vera. Allura meta jkunu rridu jġorru Liljun qabdu lejlek. Le, jiena tijak ta' melliħa, melliħi. Ma nistix najd jien. M'għandekx għalfejn tistħi. Ġifieri inti tmur bil-Liljun u toqgħod quddiem il-mar. Qudiem il-mal. Immissa bda daħħal sentenni pandemina. Pandemija, mija. Insomma, xini. Qed tifhem minna xejn. Kellu jibqa' ġewwa. Kellu jibqa' ġewwa l-jum. Jena ħanejlek x'tagħmel, kif tispiċċa l-pandemija? Tajjeb, inta laqmuk diġà jew le? Ħattom it-tnej. Malli tispiċċa l-pandemija bat Liljun? U oħroġ. Murti Mela. Daw ġifieri huma kotba tal-banet. Tal-banet killa u tal-festi. U ta' min m'għandekx. Xirri, kollu għandi kważi. Kulħadd jibatulek. Jiena għaxin nixi fl-istandard. Sewa. Kol. Ma l-banet kollha. Qed tifhem allura nitlob kutieb. Sewa, ġu għal t-ġorri l-istandard għajt t-niktib. Għattilt għajt ma l-jun ta' vera, ma. Emma mux hawnhekk. Fej, Libja. kont vera rajt. Għabbet konsoldat. U kif mort minn bezzalik tal-Liljun jew Liljun? Ma boċ fejnum jien. Għaxaw dak il-Libja, meta kont il-Libja. Ma dafdobx. For 63 ta' mux il-lum. Għasalet turist kontent. Natem Liljun, nasem. Ġan, aħna nirringrazzjawk u ngħidulek prosit tal-ispirtu li għandek alla volja għandek 77 sena. Mela, jena mewx għajt istess. Istess da dak il-kol kobżu ġoħra. Neġu għandek. L-iktar pers li inti għet il-buskett, jek xie għalalkom xaħġa saqsu għal-Liljun jaqdikom. Dak nistina, dik dejjem. Ejja law Liljun! Ek ngħidulhom ejja.
u daw kienu l-iljuni li nafu bihom aħna. Ekk wara kemm dorna, mill-iljun tal-Furjana, l-iljun tal-Belt, l-iljun tal-Buskett. Issa jekk intom tafu b'xi iljun ukoll, għajdulna bieħu. Jiena fiħor. It-ġimgħa d-dieħla. Tal-Mosta. Eħe? Iljun tal-Mosta. Dak li hemm fil-pjazza. Għazġibni dak. Mela, sinjuri, il-ġimgħa d-dieħla ħanitkellmu dwar il-bajda u s-sewda ta' Witilajn. Il-bajda u s-sewda u Witilajn. Jekk tafu xi ħaġa fuqha, kelmu. Għajdulna.